il-banda għadha f'qalbi, għaddi tħobba. Giovan Pisani illum għandu 95 sena. Għatta omru żmienu jdoq mal-banda u għadda n-namra tiegħu għal-mużika lill uliedu u lidhom u ulied ulidhom. Għandi l-lema li qed titgħallem il-klarinett ukoll fil-banda u għandi l-Beppe li għadu nara ġej għadu ma bedix. Imma nisperaw li jkun magħna wkoll. Fis-sede tas-Soċjetà Mużikali San Lawrenz fejn qatta parti kbira minn ħajtu Giovan ġeddet il-memorji ta' meta 3 snin wara li ntemmet il-gwerra beda jitgħallem il-mużika u ħareġ idoqq għall-ewwel darba fil-ġimgħa l-kbira tal-1950. Matul is-snin daqmad kbir ta' Banet serva wkoll fil-kariga ta' arkivista tas-Soċjetà Mużikali San Lawrenz. 30 sena, ġifieri il-mużika li għawaw kważi nafa bl-ammed. Giovan stqar li s-siltiet mużikali klassiċi jibqgħu il-favoriti tiegħu, b'mod partikolari dawk ta' Giuseppe Verdi. Imben sabiħa is-sinfonija. Uliedu Manuel u Lawrence għandhom memorji sbieħ ta' meta fit-tfulithom kienu jakkumpanjaw lil missierhom għal xi kunċert tal-banda, illum it-tnejn bandisti. Kont immur miegħu meta kienu mmorru mal-banet barranin. Peress li hu kien dejjem ikun solista, kienu kun fit-tarf dejjem waraħ. Tistasin minn għal-matrit, pero tal-lint naqra kbirjien fin-1997. Għax meta kelli il-kbir qed jitgħallem il-banda, ħriġt indoq percussion biss. Giovan kien ta' ispirazzjoni kbira anke għan neputijiet Frankie u Christopher. Mindu konna b'nażar dejjem kien iġorna l-ewwel hemm u meta kien hawn il-festival dejjem kien jidilna biex ninżlu u ndoqqu. Ta' ispirazzjoni kbira u fejda aħna nħossuna home fejn hemm il-mużika. Christopher huwa l-uniku wieħed li għażel li jdoq l-istess strument ta' Giovan l-althorn u bħalu huwa l-arkivista tas-Soċjetà Mużikali ta' San Lawrenz. Jekk immur għand in-nannu naralu l-istrument u morna faslu l-valvi, u mbagħad minna faslu l-valvi spiċċajt jiġifieri meta ġejt biex nitgħallem il-mużika ħadd l-istess strument tiegħu. Imdawwar mal-bandisti tiegħu Giovan stqar li huwa kburi ħafna li wliedu u n-neputijiet u issa anke t-tfal tagħhom il-kol huma mixħutin għall-mużika bħalma kien dejjem hu.